Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli ħabbret li permezz ta' sejħa l-espressjoni ta' interess li ħarġet id-Diviżjoni għall-Gvern Lokali 8 libreriji lokali benefikaw minn xogħol ta' manutenzjoni u rinnovar. Il-libreriji pubbliċi li benefikaw minn dan ix-xogħol jinsabu fil-Gudja, ta' Sliema, il-Fgura, ix-Xajra, il-Gżira, is-Swieqi, San Ġwan u Rabat Malta. L-edukazzjoni hija ta' priorità wkoll għall kunsilli lokali f'Malta u Għawdex. U permezz ta' din is-sejħa 8 kunsilli lokali gwadanjaw minn xogħlijiet magħmula mill-ħaddiema tad-dipartiment f'rinnovar ta' libreriji dan sabiex inkomplu nippromovu il-qari fost iż-żgħar u anke l-kbar imma fil-waqt ukoll li nagħmlu dan f'ambjent isbaħ u aħjar. Hija spjegat li din l-inizjattiva favur iż-żamma tal-libreriji lokali tkompli turi l-ħidma kontinwa tal-Gvern favur il-kultura tal-qari fost it-tfal u l-familji. Fl-ħarnet appellat li residenti ta' kull età biex imorru biħġarhom fil-libreriji lokali u jisselfu mill-kodba disponibbli għalihom għaliex il-kodbu maċċavetta għall-edukazzjoni u l-arfin. Id-direttura Diviżjoni tal-Gvern Lokali Emil Vassallo qal li d-diviżjoni lesta li tkompli tassisti lil kunsilli lokali u reġjonali biex ikomplu jwettqu inizjattivi bħal dawn li minnhom jibbenefikaw ir-residenti. Fost ix-xogħlijiet li saru fil-libreriji kien hemm xogħol ta' tibjiet u kisi tal-ħitan ta' barra u ġewwa, twaħħil ta' xkafef ġodda, modifikar ta' dawl fil-libreriji u manutenzjoni fuq it-travi.